Ġenituri li wliedhom kienu jingħataw servizzi ta' terapija vitali mill-organizzazzjoni Inspire ilhom għal din l-aħħar sena jħabbtu wiċċhom ma' problemi. Dan wara li l-Gvern waqqaf sussidju li kien jagħti. Om ta' tifla li għandha bżonn dawn it-tip ta' servizzi tikkonferma li dan is-sussidju ma baqax jingħata. Is-sussidju twaqqaf fuq servizzi ta' occupational therapy, speech therapy u physio. Mhux qed jissussidja l-Gvern fejn jaħtlu għaw servizzi ta' OT, speech u physio li tfal bil-kondizjoni ta' tifla tib, Down syndrome u it-tfal kollha għandhom bżonn. Tul dan iż-żmien l-Inspire daħlet tagħmel tajjeb mill-fondi tagħha biex tara li dawn is-servizzi jibqgħu jiġu offruti. L-Inspire iżda ma tiflaħx iġġor aktar fuqha dan il-pis finanzjarju. Inspire sa ftit żmien ilu kienet joffrihulna dan is-servizz imma bil-flus tal-Inspire, imma l-affarijiet l-Inspire dejjem titrassa so mbagħad xi darba ħadd issa ġifieri ddeċidiet li il-programm ħajinbidel u dejjem ħajbatu it-tfal u xejn. Il-fatt li s-sussidju mill-Gvern ma baqax jingħata wassal biex it-tfal mhux qed jirċievu t-terapija b'mod kostanti kif għandhom bżonn. L-appuntamenti jkunu wisq fil-bot, allura t-tifla x'ħadd tibbenefika minn dan il-bżonn li huwa bħalissa qiegħda skola trid il-bżonn li tikteb huwa għandha problema fi speech. Uħud mis-servizzi li kienet toffri l-Inspire li jiswew għal 200,000 euro fis-sena twaqfu wara li l-Gvern ma baqax jagħti is-sussidju tiegħu. Ġenituri ta' tfal mill-quta anki kitbu lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi fejn talbuh biex jintervjeni personalment f'din il-kwistjoni.